Probabbli, id-daqqu l-kant tal-għanijiet tal-milied bil-sinna huma l-aqwa stedina għal-ġabra u l-allegrija li jġib miegħu ix-xahar ta' Diċembru. It-tim tagħna ltaqa' ma' Franceska Attard sabiex jitgħallem aktar dwar it-tradizzjoni tal-għanijiet tal-milied bil-Malti. Għanja essenzjalment poezija, imma l-versi tagħha jkunu nkitbu speċifikament biex jitkantaw u allura jkollhom xeħta mużikali. Fi kliem ieħor jiġifieri nistgħu ngħidu li Għanja taqgħad flimkien il-poeżija u l-mużika biex ħafna drabi toħloq sentimenti ta' ħlewwa, ta' ġentilezza, ta' armonija f'min ikanthom u f'min jismagħhom. Fil-teżi tiegħi naqbad ġabra ta' għanijiet tal-milied illi jitkantaw fil-kuntest Malti. Issa dawn l-għanijiet ma jfissirx li kienu kollha kemm huma Maltin, biċċa minnhom issellifnihom mill-lingwi barranin u adattajnihom għalina. Pereżempju, għandna Olil ta' Skiet li ħadnija minn Holy Night, jew Ninġabru Insara ħadnija minn O Come All Ye Faithful, jew pereżempju fuq Tibed f'Maxtura ħadnija minn Away in a Manger. Imma dawn tant daħlu fil-kultura Maltija, tant indraw integraw sew magħha, illi llum inqisuhom daqs li kieku kienu minn dejjem ħolqien lokali u allura inkludejthom fit-teżi tiegħi. Imbagħad wara dan il-proċess ta' ġbir ta' għanijiet minn diversi kodba u fuljetti madwar Malta u Għawdex, provajt nuri kif il-kontest realistiku tal-milied u it-tekniki letterarji tal-għanijiet jimxu jitfit biex jikkonsolidaw tagħlim reliġjuż b'mod effettiv u li jagħti pjaċir. L-għanijiet tal-milied illum inqisuhom bħala parti minn tradizzjoni reliġjuża, però fil-verità il-kant tal-għanijiet beda minn kultura pagana li kienet tiċċelebra x-xemx. Ma' żmien imbagħad din it-tradizzjoni bdiet dieħla f'diversi istituzzjonijiet reliġjużi. Imma minħabba li l-kant fil-Knisja dak iż-żmien kien isir bil-Grek jew bil-Latin, il-poplu donnu xorta ma kienx jieħu gost bihom, għaliex ovvjament ma kienx jifhimhom, kienu jifhmuhom biss dawk il-ftit nies intellettwali. Meta mbagħad dawn għaddew f'din in-nies komuni, qegħdin ngħidu fis-sekli 18 u 19, l-għanijiet bdew jinftehmu bħala fenomenu ta' divertiment u bdew jiksbu l-popolarità tagħhom. Hawnhekk nistgħu ngħidu li jinbena moviment miftuħ fejn il-poplu kollu seta' jipparteċipa mhux klassi soċjali waħda biss. F'din il-ħidma ta' inklużjoni ħansejħula hekk, l-iktar ħaġa importanti kienet illi l-għanijiet jitkantaw bl-ilsien nattiv. L-ewwel nett ħalli l-komunità kollha tkun tista' tieħu sew fil-kant u t-tieni ħalli tifhem dak li tkun qiegħda tgħid. Ħafna pajjiżi bdew josservaw għanijiet barranin u jaqilbuhom għall-ilsien matern tagħhom. Jiġifieri din mhux aħna biss għamilniha li sellifna għanijiet barranin, però fil-każ tagħna aktarx illi ħafna mill-għanijiet ħadnihom mill-Ingliż. Naturalment minħabba konnessjonijiet storiċi u kulturali illi stabbilixxejna fil-perjodu kolonjali. L-għanijiet tal-milied naturalment ma nkitbu għall-ebda skop letterarju, inkitbu biex jagħtu gost, biex ifakru twemmin reliġjuż, biex iqimu, biex ifaħru, però ma jfissirx li m'għandhom l-ebda valur letterarju, anzi taħt il-forma sempliċi tagħhom jaħbu ħafna tekniki illi forsi l-poplu li jkun qed ikanthom ma jindunax bihom, imma xorta waħda jkun qed jiffamiljarizza ruħu magħhom. Ħafna drabi naraw illi fl-għanijiet tal-milied ir-ritmu, ir-rima, il-qis tal-versi, l-aċċenti ikunu regolari biex jiffaċilitaw is-smieħ u l-memorja. Nistgħu ngħidu li ħafna għanijiet, mhux kollha ma parti kbira minnhom, jużaw il-vers ottonarju li huwa il-vers tradizzjonali tal-għana popolari. Huwa meqjus bħala l-vers viċin tal-lingwa mitkellma u għalhekk ovvjament jinħass l-iktar naturali. Bħala rima, l-iktar rima li tispikka hija rima mqabża, ABCB, fejn it-tieni vers jaqbel mar-raba' vers. Eżempju, ninnila tibkix iżjed, ninni ġesu bambin, ħalli ħalina l-biki għax aħna midinbin. Għandek it-tieni vers li hemm qiegħed jaqbel mar-raba' vers. L-onomatopeja għandek għanja fuq il-niepen u qed tisma' ding dong. L-allitterazzjoni, id-dawl f'daqqa id-da u ħafna iktar. Jiġifieri tkun ħasra jekk l-għanijiet ma nagħtuhomx l-importanza li tixirqilhom fil-letteratura Maltija, għaliex dan il-wirt orali huwa l-bażi tal-letteratura kolta u miktuba kif nafuha llum. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università. Din ir-rokna hija miġjuba mill-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. Il-gawgaw. Meta kont żgħir għad beżżawk bil-gawgaw. Fl-antik l-tfal kienu jibbeżżawhom b'ħafna mostri mistħajla. Fosthom kien hemm il-bellija li kienu jgħidu tgħix fil-bir u tibla l-tfal li jixirfu rashom fil-bir. U l-gawgaw li skont is-superstizzjoni kien waħx jew ħares li lejlet il-miliet jgħaddi jiġġerra u jgħajjat fit-toroq. Kienu jemmnu li t-tfal li jitwieldu nhar lejlet il-miliet tal-li twildu dakinhar seta' jagħtihom ħmar il-lejl, joħorġu barra u jsiru gawgaw, mostru li ħadd ma kien jaf eżatt x'sura kellu. Biex jipproteġu lil dawn it-tfal, x'kienu jagħmlu? Kienu jżommuhom imqajmin f'nofs il-lejl biex żgur ma jorqdux u jsiru gawgaw, kienu jagħtuhom biċċa xogħol biex jedew fosthom li jgħoddu t-toqob ta' xi jarbil. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. Merba tfal ħanaqraw is-silta mill-ktieb ta' Il-Miliet tal-Anġli, miktub minn Ivan De Battista disinji ta' Mary Harris. Santa Claus ħabbad bieb ta' dar u qatt jistenna xi ftit. Fuq spaltu kellu xkora kulurita u deret li kienet ilha ferm. F'idu l-oħra kellu qampina kbira u ma waqafx ċempilha. Fejn minnhom ħareġ tifel żgħir u flimkien mal-ġenituri tiegħu laqgħu lil Santa Claus b'entużjażmu kbir. Kemm ferħu għalih li dak it-tifel? Rufu u Gabi, dawk l-anġli ħelwin, biss billi kienu qed jittajru blura ma ndunawx fejn kienu sejrin. Bum! Baqgħu deħlin f'siġra tal-miliet imżejna u mdawra kollha bid-dawl. Kemm daħqu f'dak li ġralhom ma kinux weġġew u lanqas għamlu ħsara. Ħarsu sewwa lejha. Kienet twila ġmiela, kellha stilla kbira lown id-deb fil-quċċata tagħha. Mill-bqija kellha mdendlin magħha kull xorta ta' rigali u boċċi kbar. Kemm kienet qed toħloq atmosfera sabiħa. Minn bejn il-frijej, ftit il-bogħod minn fejn kienu qegħdin huma setgħu jilmħu għar kbir. Gabi u Rufu ħarsu lejn xulxin. Ma kinux xraw ħażin żgur. Hemm ftit il-bogħod minnhom kien hemm presepju kbir armat barra triq. Qorbu leħ kien mimli pasturi kbar u ma kellu l-ħadd madwaru. Ħlif tfajjel żgħir f'siġġu tar-roti u kien jidher iddispjaċut ħafna. Għal-bidu l-anġli kienu se jsaqsu lil xulxin x'seta ġralu. Biss malajr indunaw, ħdejh eżatt kien hemm żewġ anġli imdaqsin imkisrin. Kienu waqgħu minn fejn kienu u ġew f'ħafna biċċiet. Kif nistgħu nagħmlu pa?
qabel ma jibdew ġejjin in-nies, staqsa dak it-tfajjel tas-siġġu tar-roti. Missieru ma weġibux. Ma tantx kien hemm x'tista' tagħmel. Gabi u Rufu għemżu lil xulxin. Kienu ftehmu mingħajr ma tkellmu. Kellhom f'moħħhom jagħmlu waħda minn tagħhom. Alla ħares kellhom isiru jafu t-tiju Rafel u t-tiju Gabriel għax brashom kien idur. Ħallew li t-tifel jitlef l-attenzjoni minn fuq l-ar. Ħadu l-ħajja umana u marru fuq l-ar it-tnejn li huma. Ħadu l-pożizzjoni tal-anġli u għadu hemm. Kif dak it-tfajjel li magħhom tgħid kemm beda jgħajjad bil-ferħ. It-talba li talab f'qalbu kienet saret realtà u ż-żewġ anġli kienu għamlu waħda tajba għal darba. Dan il-miliet tal-anġli Nil għallu missieru hekk kif beda jħares lejn dawk iż-żewġ anġli bħal mibluħ. Minn fejn setgħu ġew dawk it-tnejn? Jew kien qed joħlom. Għal dawk iż-żewġ anġli dik il-lejla kienet waħda mill-isbaħ li qatt kellhom. Kienu raw ħafna affarijiet sbieħ f'Malta u din tal-aħħar kienet tisboq kollox. Kemm kienu ġew jaraw ħnies dak il-presepju, kulħadd kien baqa' mbellaħ fuq dak li semgħu fuq dawk l-anġli. U Gabi u Rufu għadu l-ħin kollu jitku f'qalbhom. Id-dwal tal-presepju bdew jintfgħu bil-mod. Kollox kien lest u Nil flimkien mal-ġenituri tiegħu telqu lejn id-dar kuntenti. Dak li ġara dakinhar għalihom kien miraklu. Għal dawk iż-żewġ anġli kienet avventura. Grazzi tfal talli kontu miegħi naqraw flimkien. Merba tfal, illum ħanaqralkom storja minn Talba tal-Miliet ta' Marie Claude Sherry fuq sib ta' Joy Sherry. Brrr, kemmu Bart, qed ifakkarni f'meta twelidt int Ġesu bambin. Kien lejl sabiħ b'sema mimli kwiekeb illeq u sbieħ. Iżda t-temp kien kiefer wisq. Kienet kesħa ix-xoq il-għadam. Il-lukandi f'Betlem kienu kollha mimlijin. Ma kienx ħadd baqa' post fejn wieħed seta' jistken minn dik il-kesħa qalila. Kemm ħabtu bibien għal xejn Marija u Giuseppi ma sabux post fejn joqogħdu. Marija kienet qed tistenna tarbija. Tgħid kemm kienet qed tħossha għajjiena. Jekk tħabbat fuq bibi Ġesu, niftaħlek u nistiednek tidħol. Fl-aħħar wara ħafna qtieħ ta' qalb, irnexxielhom isibu kien far imwarrab li kien jintuża bħala stalla għall-annimali. Min jaf kemm xtaqu jsibu post aħjar għalik il-ġenituri tiegħek Giuseppi u Marija. Kemm nixtieq li kont anġlu, ħanadurak u nxandar il-bxara tajba tat-twelid tal-Messija. Dakinhar niżlu qtajja sħaħ ta' anġli biex jagħtuk qima. U huma bdew jikkantaw Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Ma kellekx heater biex iżommok sħun. Kienu l-annimali li żammok sħan bin-nifs tagħhom, il-baqra, il-ħmara u n-naċ. U x-xorti kbira kellhom,
nixtieqni kont ħarufa ħdejn il-maxtura fej kont qiegħed int. B'hekk kont inżommok sħun bin-nifs tiegħi. Nixtieq kont wieħed mit-tliet slat emmaġi. Jien kont nagħtik ftit mill-ġugarelli tiegħi ħalli jkollok biex tilab, Ġesu. Veru, forsi jiswaw aktar id-deb, l-inċens u l-mirra, imma ħejt il-verità. Kieku kont noqgħod nilab miegħek jien, ma kontx tieħu gost aktar. Jekk ikollok tiġi issa bambin Ġesu, ingeżbrek f'waħda mill-ġgieget tiegħi biex inżommok sħun u nħadnek ma' qalbi u ma nħallik qatt. Ejja twilet ġewwa fija. Grazzi talli kontu magħna naqraw flimkien. Fil-miliet. Min kemm ikollna festi fl-irħula u fl-ibliet, jinċert li m'hemm xejn nisbaħ mill-festi tal-miliet. Fl-iskola nżejnu l-klassi, trid tara x'kommozzjoni għax dejjem xi bużżieqa tinfaqa' f'nofs lezzjoni. U nagħmlu wkoll ir-reċta dwar il-bambin ġolar. X'aktarx li din is-sena jien nerġa' nkun il-ħmar. Ninnila tibkiex iżjed bil-ħeġġa nkantaw, imma Kristin u Marko tant jgħidu jistunaw li naħseb il-bambin maħsub miskin. Id-dar namlu l-presepju bir-rajja fuq l-olijiet. Is-sena l-oħra l-kelba f'salt beled żewġ naġiet. U kemm insajru ħelu apposta l-okkażjoni u kemm jitħan zerħija u jqum b'indiġestjoni. Narmaw ukoll is-siġra b'xi stilla l fuq ma' zokk. Nittama li dis-sena ma nerġax nieħu xokk. Biex nixtru ftit regali imbattal il-karus. Imma ħija diġà qalli li huwa m'għandux flus. B'dan kollu dawn il-festi kemm iġibunna slim u ċuħ ferrieħa jiddu u paċi kullimkien. Niftakru fl-eżistana l-aktar f'dawk imbedin. Iżda fuq kollox dejjem niftakru fil-bambin.